Il-mistoqsija li se nkun qed nitkellem fuqha dalgħodu hija din. Ma jmorrux il-ġenna n-nies tajba. Nixtieqkom taraw din l-istampa. Forsi anzi naf żgur li kien hemm xi ħadd minnkom diġà ra fuq Facebook. Mhux vera. X'taħsbu fuqha? Huwa veru illi good people don't go to heaven, li forgiven sinners do. Dalgħodu urejta lil John. Moġbitux ix-xadba tal-ġenna. Kemm kera qalli. U vera jisa miżbuħa bil-browlak. Sewda. Qalli jekk ma tgħaddix mix-xadba tista' ddur magħha easy. Qalli papa il-bib tal-ġenna huwa Ġesu. Qalli u papa good people don't go to heaven, mhux vera? Qalli good people go to heaven. Intom x'taħsbu? Ngħid il-verità meta rajta l-ewwel darba inkwetajt. Ta' vera inkwetajt. Irrabjajt u tgerfixt, tlajt fuq il-bejt fl-għaxija, ma stajx norqod. Mort norqod u għamilt lejn nitqalleb. Numru ta' shares, mijiet ta' shares, xi 800. Ħafna likes u ħafna ammenijiet fil-comments. Jiena ngħid jekk in-nies it-tajba ma jmorrux il-ġenna, min ħajmur? U għaliex Alla li huwa mħallef ġust għandu jibgħat in-nies tajba l-infern? Żgur. Għaliex għalfejn għandu jibgħathom għall-infern ngħid. Żgur li mhumiex ħajmorru l-infern għax huma nies tajba, le? L-imħallef tal-art ħajamel dak li huwa ġust, dak li hu sew. Imma xi tgħid l-Iskrittura fuq dawn l-affarijiet kollha? Nibda bil-referenza mill-Ittra lir-Rumani, kapitlu 2. Fejn l-Apostlu Pawlu li ftakru dan huwa l-bniedem illi jippredka bl-akbar qawwa, illi aħna l-ġustifikati mhux bl-opri li nagħmlu imma bil-fidi fi Kristu. Lil dak li ma jaħdimx iżda jemmen f'dak li jiġġustifika l-ħażin, il-fidi tiegħu tingħadlu bħala ħaq. Imma dak mhux kull ma qal l-Apostlu Pawlu ejja ma nieħdux parti, nażlu parti li toġobna u parti oħra inwarbuha min-nofs. Jgħid Alla jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li jipperseveraw sal-aħħar fl-għemil it-tajjeb. U jitenni illi Alla jagħti glorja u ġieħ u sliem għal kull min jagħmel it-tajjeb. Jekk nifhem il-Malti sew, min f'ħajtu jagħmel it-tajjeb imur il-ġenna. Inti tifhimha differenti minni. Però x'jgħid l-imħallef innifsu u jekk hemm xi ħadd li jaf fejn imorru n-nies tajbin, l-imħallef Ġesu jaf. Ġesu jgħidilna li għas-sejħa tiegħu l-mejtin għad iqumu. Attenti. Dawk li jkunu għamlu it-tajjeb iqumu għal-ħajja. U dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għal-kundanna. Naħseb ċara biżżejjed u xekk. Huma dawk li jkunu għamlu t-tajjeb li huma maħfura, li huma salvati, li se jmorru l-ġenna. Fil-passaġġ li għadu kemm qara ħija Pawlu ftit ilu, il-ġudizzju l-kbir, fejn Alla jagħżel l-umanità f'żewġ kampijiet kbar. In-naċ u l-mos. L-imberkin ta' missieri u l-misħutin. Dawk li ħajmorru fit-telfien ta' dejjem u dawk li ħajmorru fil-ħajja ta' dejjem.
U x'jgħid fuq dawk li jmorru fil-ħajja ta' dejjem? Min huma? X'għamlu f'ħajjithom? Jekk qattu attenti waqt il-qari, darbtejn isejħilhom nies sewwa. Darbtejn. Anzi Ġesu jwissi li dak li huma għażiena u indifferenti meta kien hemm xi ħadd bil-ġuħ, bil-għatt ċarwien fil-bżonn baqgħu għaddejjin. Mhux neċessarjament marru jisirqu joqtlu ta' dawn, sempliċiment kienu indifferenti għan-nies madwarhom fil-bżonn. Jwissihom li għad imorru fil-kastik ta' dejjem. Fil-waqt li il-ġusti, it-tajbin dawk li huma sewwa jidħlu fil-ħajja ta' dejjem. Dan hu t-tagħlim ċar tal-Iskrittura. M'għandna l-ebda dritt illi naqalbuh jew inbidluh. Tajt li imma l-Iskrittura tajt li m'hemm ħadd tajjeb għajr wieħed Alla. Ġesu stess qalek f'Marku kapitlu 10. M'hemm ħadd tajjeb għajr wieħed Alla. U veru, mod assolut Alla biss huwa perfettament, assolutament tajjeb. Bl-istess mod l-Iskrittura tajt min ma jweġġaħx lilek u lej u min ma jigglorifikax ismek għax int waħdek qaddis. Innutaw l-enfasi tal-Iskrittura, int waħdek qaddis. Mod assolut Alla waħdu hu qaddis. Mhix ħaġa tal-iskantament li l-Iskrittura issejjaħ qaddisin lill poplu tiegħu wkoll. Minn fejn ġabu għall-qdusija? Minnu. Hu lajn ta' kull qdusija. Bl-istess mod l-Iskrittura ssejjaħ tajbin lil dawk li Alla jifforma u jagħmilhom tajbin. Pereżempju, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 11 niltaqgħu ma' Barnaba, kwota jgħidilna Barnaba kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U ngħid jien bniedem illi jemmen falla u għandu l-Ispirtu qaddis tal-Alla ġo fih, ma taħsbux intom li l-Ispirtu jibdlu fi bniedem qaddis. Infatti l-Iskrittura ssejjaħ lilna l-koll li nemmnu fi Kristu, lilna l-koll li għandna l-Ispirtu Santu qaddisin u bħal Barnaba tista' faċilment tgħidilna int raġel tajjeb, inti mara tajba. Infatti, is-sit isejjaħ tajjeb lil kull wieħed li jisma' minnu. Dan huwa kliem Ġesu. Sewwa għaddej tajjeb u fdil. Idħol fil-għena ta' sidek. Lilek Ġesu isejjaħlek tajjeb, qaddis, ġust. Tajli ma nkunx niftaħru b'ngħidu hekk, le, il-ftaħir jekk ħaniftaħru fih. Għax jien dak li jien bil-grazzja tal-Alla li ħadem fija. U inti tista' tgħid l-istess. Fejn imorru nies tajbin? Skont l-istampa li tinxteret fuq il-Facebook bħalli kieku qiegħed jixxandar il-Vanġelu jekk jogħġbok. Tgiddeb dak li qal Ġesu u dak li tajt l-Iskrittura. Għalhekk ma stajtx norqod. Tajli ma tajtx l-Iskrittura illi Ġesu ġie biex isejjaħ il-midinbin. Iva, Ġesu ġie biex isejjaħ il-midinbin. Ma ġejtx insejjaħ qalu n-nies sewwa iżda l-midinbin bħat-tabib. Minnu b'saħħtu m'għandux bżonn lit-tabib le, u għall-marid li għandu bżonn lit-tabib. U Ġesu t-tabib tar-ruħ ġie isejjaħ u għadu jsejjaħ sal-ġurnata tal-lum nies midinbin biex jiġu għandu. Però nistaqsi għalli ma raġuni jsejħilhom. Isejħilhom u jaħfrilhom u jirrikonċiljhom mal-Alla u jiġġustifikhom. Imma dak biss jagħmlilhom Ġesu, għajduli intom. Kif ikompli dal-vers? Ħallejt kelma waħda biss fl-aħħar.
Ma ġejx insejjaħ in-nissewwas dal-midinbin għall-indiema. Ġi sejjaħ il-midinbin biex jibdlu fehmthom, biex jikkonvertu, biex jibdlu fehmthom fuq dnub li qabel kienu jħobbu u li issa joboduh, jiskartawh, jibdlu fehmthom fuq Alla illi qal qabel kien taż-żejjed u n-nieqes imma issa qalbi tixtiequ u tadurah u tobdih. Min irid jiġi warajja għal Ġesu ħajjiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jiġi warajja. Tiġħad lilek innifsek, tajt le għal passjonijiet wa xewqat ħżina tiegħek u timxi wara Ġesu. Ġifieri tobdih, issegwih, tagħmel tgħix kifex hu. Dik hija l-indiema. Wieħed mill-versi li l-aktar li joġobna u li nużaw fl-evanġeliżmu tagħna meta nxandru l-Evanġelu huwa l-istedina ta' Ġesu lill-midinbin kollha. Ejjew għandi. Intom il-koll li taħdmu u li intom imħobbijin wisq u jien inserraħkom. Jekk inti qed tħoss it-toqol ta' dnub fuqek, il-ħtija tiegħu, taf li l-għada b'Alla huwa fuqek, taf li qiegħed fil-periklu tal-infern u ma tiflaħx iktar tbatija u l-pressa ta' dnub fuqek u tal-ħtija tiegħu, Ġesu jgħidlek ejja għandi u jiena nisserħek. Kristu jaħfillek. U x'jagħmel Ġesu lil dawk li jaħfer? Jerġa' jibgħathom lura biex jgħixu fid-dnub li kienu fih? Ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tgħallmu minni għax jien ġwejjed u li f'qalbkom u intom issibu l-mistrieħ għar-ruħkom. Kif issib il-mistrieħ sħiħ għar-ruħek? Billi sempliċement jaħfirlek jew billi issa tiġħad il-passat u timxi wara Ġesu u tgħix kifex Ġesu fl-umiltà u b'bidjenza lejn Alla? Raġel maħkum mill-vizzju tax-xorb alkoholiku, sakranat sajdlu li trid. Jixrob, jiġi lura d-dar violenti mal-familja tiegħu, mal-mara tiegħu. U l-għada jagħmel l-istess, u l-flus u l-ġid tal-familja jaħlihom biex jixtri iktar u iktar imbit biex jisker u mbagħad jerġa' jkun violenti mal-mara tiegħu. U darba minnhom jiġi għand il-mara u jgħidilha, mara tiegħi skużani, aħfirli, weġġajtek, ma kontx responsabbli lejn il-familja tiegħi. Sawwattek, weġġajtek. U l-mara taħfirlu. Min qalba, jien naħfirlek, kull ma għamilt li dak il-ħażen kollu jien naħfirlek. Nistaqsikom, il-problema tiegħu b'daqshekk ikun solvija? X'għandu bżonn aktar dak ir-raġel? X'għandu bżonn? Il-maħfra tal-mara biss? Dik għandu bżonna vera, ma għandu bżonn iktar minn hekk. Għandu bżonn li xi ħadd jeħilsu minn dawk il-ktajjen li qegħdin jorbtuh ma' dak il-vizzju. Imbagħad ikun salvat ta' veru. Jekk ikun maħfur u jkun meħlus mill-qawwa ta' dnub f'ħajtu. Kristu hekk jagħmlilna. Jaħfrinna, jirrikonċiljana mal-Alla, imma wkoll Ġesu jgħallimna nimxu warajh u jeħlisna mill-ħakma ta' dnub f'ħajjitna. Is-salvazzjoni hija djamant. Is-salvazzjoni tal-Alla hi djamant prezzjuż. U kif tafu, djamant għandek mhux wiċċ wieħed, imma ħafna uċuħ illi flimkien isawruh. Wiċċ minnhom huwa l-maħfra, il-ġustifikazzjoni, ir-rikonċiljazzjoni. Wiċċ ieħor huwa l-glorifikazzjoni, l-aħħar waħda fil-lista. Li morru l-ġenna. Konna ġisem glorifikat, li nkunu fil-preżenza tal-Alla. U fil-verità nistgħu nsemmu lista sħiħa ferm itwal minn dik tal-uċuħ ta' dan id-djamant sabiħ.
Imma tlieta minnhom illi nixtieq illi jekk inħarsu ftit lejhom aktar fil-fond hija riġenerazzjoni, twelid mill-ġdid. Il-fatt li Alla jaqla l-qalb tal-ġebel u jtina qalb tal-laħam. Dik li l-Iskrittura sejjaħlu it-twelid mill-ġdid. Qalb ġdida. L-oħra laqda ma' Kristu li jitkellem l-Apostlu Pawlu f'Rumani 6 illi aħna mitna miegħu, aħna omna miegħu, aħna qegħdin fi Kristu. U dak kollu li għamel Kristu għamilni aħna fih, dil-laqda, dil-unità spiritwali ma' Kristu. U koll adozzjoni, li qabel konna barranin u għedewwa Alla. U Alla lilna issa adottana fil-familja tiegħu u għamilna uliedu. U aħna nsejħulu missier, aħna tfal tiegħu. Dawn huma wkoll uċuħ sbieħ tas-salvazzjoni, le? Qabel tal-aħħar semmejt il-kelma qdusija, dan huwa l-proċess li Alla mill-twelid mill-ġdid sakemm isejħilna d-dar jaħdem fina biex jibdilna, biex jaqaddisna, biex jagħmilna nixbħu iktar u aktar lill-Ibnu Ġesu Kristu. Dawk it-tliet aspetti li semmejt kollha kemm huma għandhom x'jaqsmu mal-qdusija tagħna, ħanurikom ftit. L-ewwel waħda, il-fatt li aħna għandna qalb ġdida, xi fisser? Ma taħsibx li jekk xi ħadd għandu qalb ġdida se jibda jgħix ħajja ġdida. U jekk jibqa' jgħix il-ħajja qadima ta' qabel, x'ngħidu fuqu li għandu qalb ġdida jew le? Il-profeta Eżekjel ħabbar minn qabel. Inrox fuqkom ilma nadif u tindafu. Din hija l-maħfra, le? Din hija l-maħfra. Inrox fuqkom ilma nadif u tindafu. Qalb ġdida wkoll nagħtikom ir-riġenerazzjoni, twelid mill-ġdid. U nqiegħed l-Ispirtu tiegħi ġewwa fikom, lotja tal-Ispirtu Santu, kull nisrani għandu l-Ispirtu Santu ġew fiha. Tliet aspetti tas-salvazzjoni jsemmi. U x'jiġri? X'jiġri l dawn in-nies li huma notfa, li għandhom qalb ġdida, li għandhom l-Ispirtu Santu jammar ġew fihom? Inqiegħed l-Ispirtu tiegħi ġewwa fikom u nagħmel li timxu skont l-istatuti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Huwa Alla illi ġiel bil-mod ħelu tiegħu illi l-poplu tiegħu jimxu fuq bidjenza għal-liġi tiegħu. Għalhekk il-Bibja mbagħad issejħilhom dawn huma nies tajba, dawn huma nies ġusti. Il-fatt li aħna maqudin ma' Kristu li mitna miegħu li qomna miegħu għal ħajja ġdida biex ngħixu għal Alla, jikkonkludi l-Apostlu Pawlu f'Rumani 6, issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla, intom qegħdin taħsdu għalikom frott li jwassal għal qudusija tagħkom. Huwa Alla permezz ta' Kristu, permezz tal-għaqda ma' Kristu, Kristu jgħix fina biex ma nibqgħux iktar lil sira ta' dnub, issa meħlusin mid-dnub, issa m'għadniex il-sira tiegħu, issa il-sira ta' Alla biex issa nipproduċu il-frott tajjeb, ta' opri tajba, ta' ġustizzja li twassal għal qudusija tagħna. U l-aħħar waħda, l-adozzjoni, il-fatt li issa aħna u li Alla u Alla u missierna, dawk fostna li aħna missirijiet, nafu kif nittrattawhom lil uliedna, nafu li uliedna għadhom mhumiex perfetti, jafu li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna u fejn hemm bżonn ukoll għandhom bżonn id-dixxiplina tagħna biex jikbru u biex jimmaturaw u biex jitjiebu. Min il-mulej jħobb iwidbu, jiddixxiplinaħ. Alla iwiddibna biex nixxierku fil-qdusija tiegħu. Dak hu l-iskop kollu. Illi Alla l-missier bħala missier jaqbad lit-tfal tiegħu jiddixxiplinhom biex huma wkoll isiru qaddisa bħalma hu qaddis. Min mela huma n-nies salvati? Kif se narfuhom? Il-post li trid biex twieġed il-mistoqsija huwa l-ewwel ittra ta' Ġwanni.
evidenza wara evidenza, karatteristika wara karatteristika u jgħidilna jagħtina stampa ta' nisrani veru, ta' xi ħadd li mwieled mill-ġdid, ta' xi ħadd li huwa maħfur. U jsemmi fost affarijiet oħra dawn il-5 karatteristiċi. Huma salvati dawk li jemmnu fi Kristu, dawk li ma jidinbux, dawk li jagħmlu s-sewwa, dawk li jobdu l-kmandamenti u dawk li jħobbu l-aħwa. Tgħidli inkwetanti naqra din, dawk li ma jidinbux, x'jiena naf li nidneb. U anke inti. U tagħmel is-sewwa ma tixtieq tagħmel iktar vera, u tobdihom il-kmandamenti tal-Alla ma tixtieq tobdihom aktar tajjeb. U tħobb, imma tixtieq tħobb aħjar, ġwanni jżid oħra. Li dawk li huma verament imwielda mill-ġdid jistqarru dnubietom. Huma tajbin, imma jafu wkoll li mhumiex perfetti. U għalhekk huma l-ewwel nies li jiġu quddiem Alla bħalma Ġesu stess għallimna illi mal-ħobżna ta' kuljum jgħidu li intom li tolbu għal maħfra. Imma dak huma l-kwalitajiet meta tiġborhom flimkien ta' nisrani veru, ta' xi ħadd li huwa salvat, ta' xi ħadd li qiegħed fiq triqtu lejn il-ġenna. Ġwanni jiġbor kollox f'sentenza waħda. Jekk nimxu fid-dawl, bħalma hu fid-dawl, u x'jiġifieri timxi fid-dawl? Id-dawl tal-verità, id-dawl tal-ġustizzja, id-dawl tal-qudusija. Li inti il-mixja tiegħek, id-direzzjoni ta' ħajtek hija lejn it-tajjeb, lejn il-verità, lejn Alla nnifsu. Jekk nimxu fid-dawl bħalma hu fid-dawl, aħna mxerkin bejnietna, aħna mal-Missier. U id-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Min mela jista' jgħid dnubieti huma mnatfa? Min? Min jgħid li jemmen fi Kristu u ħajtu hija mixja fid-dlam? Fid-dnub? Jista' dak jgħid illi dnubieti huma maħfura? Le, ma jistax. Ġwanni stess jgħid bniedem bħal dan ikun qed iqarraq bih innifsu. Biex tgħid dnubieti huma maħfura, l-unika evidenza reali hija din. Li inti qed timxi fid-dawl ta' Alla. Altrimenti m'għandek l-ebda jett tgħid illi dnubietek huma maħfura u li inti fit-triqtek lejn il-ġenna. Allura forsi niġborha f'kelma waħda. Le, nisrani huwa tajjeb. Mhux kwistjoni ta' perfezzjoni però. F'din id-dinja mhux se nilħu qatt perfezzjoni, imma kwistjoni ta' direzzjoni. Il-fatt li inti miexi fit-triq tad-dawl, fit-triq ta' ubbidjenza lejn Alla. Dawn huma n-nies salvati u ħadd iktar. Naħseb f'moħħkom għaddilkom dan il-ħsieb li hawn ħafna li jaħsbu li huma tajbin imma li fil-fatt mhumiex vera. U nissuspetta li min għamel dik il-poster għamilha b'dawn in-nies f'moħħu. Le? Illi min għalihom huma nies tajbin imma fil-fatt mhumiex. U darba Ġesu qal parabola lil xi ħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma nies sewwa. Tiftakruha dik il-parabola tal-Fariżew u l-Pubblikan li tnejn daħlu fit-tempju jitolbu u qam il-Fariżew bil-wifqa jiftaħar. Hawn jien speċi, ara ġibtlek is-CV reliġjuż tiegħi biex nurik kemm jien tajjeb u Alla. Grazzi tal-li jent niftit, imma jiena m'iniex bħal dak il-ħażin, jiena nsum u jiena nagħti l-karità u jiena nobdi l-liġi u jiena bravu, jiena ħdimt. Kemm hawn bħalhom ukoll anke f'pajjiżna nies reliġjużi, nies li huma tar-ruħ, nies li jibżgħu mill-infern, nies li jixtiequ jmorru l-ġenna. Imma l-problema tagħhom bħal dan il-Fariżew hija l-kburija. Il-kburija fil-qalb li ma tħallihomx tagħmihom, ma tħallihomx jaraw li huma wkoll midinbin. Huma wkoll midinbin.
huma tant kburin li jaħsbu li bil-ftit opri li jagħmlu jistgħu jixtru il-ġenna u jixtru lil Alla bħalli kieku Alla u għal-bejħ. Huma nies li huma tant kburin li mhumiex kapaċi jumiljaw lilhom infushom u jitolbu lil Alla ikollok ħniena minni midneb. Ikollok ħniena minni o Alla x'jien midneb. Mhumiex kapaċi jagħmlu. Għaliex qegħdin jafdaw fihom infushom u fl-emejjel ta' idejhom. Nies bħal dawn huma meqjusin tajbin, jaħsbu li huma tajbin, imma Ġesu jwissina li dak ir-raġel mallura d-dar u kien għadu mhux ġustifikat. Kien għadu miexi fi triq li fl-aħħar mill-aħħar se titfgħu fin-nar tal-infern. U nies bħal dawn jeħtieġ nikkonfrontawhom u bi kliem Ġesu ngħidulhom jekk il-ġustizzja tagħkom, jekk it-tjieba tagħkom ma tkunx akbar mill-ħaq tal-iskribi u tal-Fariżej ma titlu b'xejn fis-saltna ta' smewit. Ara kemm minn għalikom intom tajbin u taqablu lilkom infuskom ma' ħadd ieħor u taraw il ħadd ieħor dubbien. Kien hemm l-antenati tagħkom il-Fariżej u Ġesu qal fuqhom dawk mhumiex se jitlu fis-saltna ta' smewit. Tridu tkunu aħjar minnhom. Kif jista' jkun? Tant nagħmel affarijiet, li jieqaf għamel affarijiet. U għal darba afda falla li jagħmel kollox għas-salvazzjoni tiegħek. Ħares lejk innifsek u wara dak id-dnub li hemm ġo fik. Dik il-kburija, dik l-idea li inti tajjeb quddiem Alla. Hija xi ħaġa li Alla jistkerraħ dik l-attitudni. Alla jiqfilhom il-kburin, Alla jagħti grazzja lill-umli. Inżel f'riġlejn Ġesu Kristu msallab u jtolbu jaħfillek nubietek. Imbagħad tibda triq li twaslek għall-ġenna. Imbagħad Alla jaqbad dik il-qalb kollha kburija tiegħek inħielek u jtik qalb ummi. Li kapaċi tara li l-annifisa, li kapaċi tafda falla, li kapaċi tagħmel l-opri tajba mhux biex tideri imma l-glorja tal-Alla Salvatur tagħha. Ejja nkomplu nilħqhom il dawn in-nies għax hawn ħafna madwarna li huma bħalhom. Imma hawn ħafna wkoll u dawn l-aktar insibuhom huma fil-knejjes tagħna, fil-knejjes evanġeliċi, illi jgħidu li huma salvati, li huma żguri li sejrin il-ġenna. Għax darba laqgħu lil Kristu u talbu talba u talbu lil Alla jaħfrilhom. Xi 15 sena ilu ta' u minħabba fek huma konvinti li sejrin il-ġenna. Imma mbagħad meta tħares lejn ħajjithom, iva nhar ta' ħadd meta ma jkollux xi ħaġa oħra aktar importanti jmur il-Knisja. U kultant ukoll jgħid xi talba, u kultant ukoll jaqra xi vers mill-Bibja. Imma l-ħajja tiegħu baqgħet bħalma kienet qabel. Bil-kilba, bil-reba l-aktar u jixtieq aktar affarijiet u bl-immoralità u fejn hemm bżonn jgħid xi gidba jgħidha u fejn hemm bżonn jisraq xi ħaġa joħodha wkoll. Bħan-nies l-oħra ta' madwaru hux wara kollox. U Ġesu jgħidilna ejja ħanagħmlu test jekk dan il-bniedem mhux vera salvat. Kull siġra tajba tagħmel frott tajjeb. Iżda siġra mħassra tagħmel frott ħażin. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb tinqata' u tintrema fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħhom tarfuha. Dan it-test tawna Ġesu Kristu. Jekk trid tkun taf bniedem jekk intix tajjeb jew ħażin, jekk intix miexi fi triq lejn is-sema jew l-infern, jekk irċevejt il-grazzja tal-Alla jew għadek mejjed fid-nubietek, ara xi frott hemm f'ħajtek. Bniedem tajjeb jagħmel wejjeġ tajbin. Bniedem ħażin jgħid li jemmen fi Kristu jekk il-frott jew ħażin se jinqata' u se jintrema fin-nar. Mhix kwistjoni ta' professjoni, jien ngħid li nemmen f'Ġesu, imma jekk għandekx possessjoni tas salvazzjoni vera, jekk is-salvazzjoni ħaddantinx,
Mhux biss il-maħfra, mhux biss il-ġustifikazzjoni, imma wkoll il-qdusija, dik il-qalb ġdida li tipproduċi opri tajba. Ikompli Ġesu jgħid, mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, mhux billi tipprofessa li jiena s-sit tiegħek. Mhux billi tmur knisja u tkanta fuq il-mulej. Bil-sielek tista' tgħid ħafna affarijiet. Imma r-realtà li hemm f'qalbek x'inhi? Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, imma dak li jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fi smewiet. Mhux dak li jisma' r-rieda ta' missieri. Mhux dak li jgħallem ir-rieda ta' missieri. Mhux dak li jistudja r-rieda ta' missieri, imma dak li jagħmel li attwalment tobdi r-rieda ta' Alla li twettaqa. U x'għidulhom lil dawk illi semgħu jafu l-kelma ma bdewiex, illi sejħu lil Kristu mulej imma ma segwewx, li ma nidmux li baqgħu għaddejjin fil-ħajja ta' qabel. X'għidulhom Ġesu f'dak il-jum? U imbagħad nistqarrilhom jien qatt ma kont nafkom. Tbedu minni intom li tagħmlu il-ħażen. Kemm hemm evanġeliċi li l-aħħar kelma li ħajsemgħu mingħand Kristu se tkun appuntu din il-kelma. U jekk din ma tbeżżanix, jekk din ma twerwirniex, ma nafx. L-Evanġelu għandu bżonn ikun imxandar il dawk li qegħdin f'knejjes reliġjużi barra. L-Evanġelu hemm bżonn jixxandar lil dawk li qegħdin bil-qiegħda fuq dan is-siġġu. U minflok ħsiebhom f'xi game jew f'xi ħaġa oħra, iqumu minn hemm u jgħidu jien quddiem Alla, jien vera, jiena ġenwinament indimt, jien ġenwinament nemmen f'Alla. Kemm hawn żgħażagħ qegħdin jaħlu ħajjithom jilagħbu bil-gadgets. Qegħdin jaħlu ħajjithom u flok qegħdin jimpenjaw ruħhom biex jobdu lil Alla. Qegħdin ikunu momja. They are being duped. Id-dinja qed titħaq bik. Meta int smajt il-kelma, poġġejta forsi fil-memorja tiegħek imma ma ħallejtix taqbdek. L-aħħar kelma, Aziz hija evanġeliku. Illi inti meqjus bħala nisrani, imma li ħajtek hija dominata mid-dnub tgħix bħal bqija tan-nies tad-dinja u bħal bqija ta' sħabek. Kun naf li l-aħħar kelma li se tisma' mingħand Kristu hija din. Jien qatt ma kont nafek. Għax int minflok kontu bidjenti lejja, inti għext fil-ħażen. Dawn huma n-nies ta' parsi salvati. Il-Vanġelu jeħtieġ li jkun imxandar fil-knejjes evanġeliċi lill-evanġeliċi. Lill-evanġeliċi, lilna. Huwa faċli li tgħaddi snin tiġi knisja evanġelika u tibqa' mitluf jekk il-kelma ta' Kristu ma tibdlikx. Ma nafx kif nista' nkun iktar ċar minn hekk li fli ngħidilkom ħaġa waħda biss. Insa dak li qed ngħid jien. Aqbad dak il-vers li qed jgħid Kristu u ħallih jeżaminak u jipprofondixxi sal-qiegħnet ta' ħajtek u ta' qalbek. X'inhu huma l-implikazzjonijiet ta' dawn kollha rigward l-evanġeliżmu? Aħna bħala Knisja, aħna qiegħda f'qalbna li nxandru l-Evanġelju u ħankomplu nxandruh. Irridu nxandru lil dawk li jaħsbu li s-salvazzjoni xi ħaġa li timmerita bl-opri tiegħek. Hekk għamilna, din kienet naħseb jiena araw taqblux miegħi il-drive dominanti fl-evanġeliżmu tagħna, vera. Aħna nxandru l-Evanġelju billi nuru lin-nies li l-grazzja tfisser li jaqgħod b'xejn mhux oġġett li tixtrih jew takkwistah bil-merti tiegħek. Fti fil-qosor dan kien id-drive tagħna fl-evanġeliżmu.
U importanti għax settur kbir tal-popolazzjoni Maltija għandu bżonn jisma' din il-ħaġa. Għandu bżonn jisma' din il-ħaġa. Jeħtieġ nxandru l-Evanġelju fil-knejjes tagħna lil nies evanġeliċi, lilna nfusna. Imma għajdu li intom. Il-bqija tal-soċjetà Maltija dawn l-affarijiet idoqqu għal widnejhom, jifmuhom huma relevanti għalihom. Tajli xinti tajt, ħanxandru l-om Vanġelu differenti, speċi mejtu meġer għalihom. L-Evanġelu wieħed hemm. Imma palma tabib, meta tmur għandu, ipoġġi subajh fuq il-ferita jekk il-ferita qiegħda hawn, u l-pazjent li ieħor ipoġġilu subajh fuq il-ferita jekk qiegħda hemm, hekk ukoll aħna bżonn indirizzaw lin-nies fejn insibuhom fil-qagħda partikolari tagħhom. Il-mod kif Ġesu kellem lill-mara Sammaritana fuq il-bir kien differenti ħafna. Il-kapitlu ta' wara meta kellem lil Nikodemu dan it-teologu kbir, x'kellha bżonn tisma' dik il-mara? Xi kors fit-teoloġija? Le, sempliċement li r-raġel li qiegħda miegħu mhux ir-raġel tagħha. Hemmhekk kien id-dnub tagħha u hemmhekk poġġa sabaħ Ġesu. U lil Nikodemu li kien mimli bih innifsu li huwa bniedem tajjeb u reliġjuż u jgħallem l-Iskrittura, Ġesu qallu ħalli nagħlmek xi ħaġa jiena. Int li inti Fariżew inti taqsek tajjeb, inti wkoll jeħtieġ titwieled mill-ġdid għax ma titwieled mill-ġdid min tista' tara s-Santa Talla. Diskors differenti biex jilħaq nies differenti u hekk għamlu l-Apostli. Pawlu kellem lill-Griegi b'mod imma kellem lil-Lut b'mod ieħor biex jilħaq il-bżonnijiet tagħhom. U x'inhi l-bżonnijiet tal-poplu Malti b'mod ġenerali? X'inhu id-dnub partikolari tagħhom? Ma rridx inkun simplistiku. U din hija challenge għalina bħala Knisja, challenge anke għall-pastor tagħna għalina l-koll. Illi nevalwaw ftit il-qagħda tal-poplu Malti llum. Insew li l-poplu Malti huwa poplu Kattoliku. Fl-isem iva. Kważi kulħadd jgħid li jemmen falla. Imma jien ngħidilhom ateisti fil-prattika. Ateisti fil-prattika jgħidu li jemmnu falla, imma fil-prattika jgħixu bħalli kieku Alla ma jeżistix, vera jew le? M'hemmx biżgħat Alla quddiem għajnejhom. Mela jekk qed nagħmel ħażin, jekk qed nisraq, jekk qiegħed fir-return tal-income tax qed naffeċ, jekk kelli bżonn jgħid gidba l-bżonn, sakemm ma jinqabdux, ma jibżawx li Alla qed jarhom, m'hemmx biżgħat Alla quddiem għajnejhom. Kif kolli nagħżel żewġ dnubiet partikolari li jiddominaw l-soċjetà Maltija llum, hija r-reba, irrid iktar, irrid iktar, irrid iktar, irrid iktar, u ma jien xabam xejn, irrid iktar. U rridhom għalija biex ingawduhom jien għall pjaċir tiegħi. Tarawha din fis-soċjetà Maltija. U l-oħra hija l-immoralità. Sew jekk hija pornografija, sew jekk huwa sess qabel iż-żwieġ, sew jekk hija infedeltà, sew jekk illum irridu ngħidu dak li l-affarijiet li huma kontra n-natura bħala mhux biss naturali imma nagħtuhom status ukoll legali ugwali ma' żwieġ. Poplu tagħna huwa poplu immorali. U rridu nikkonfrontaw lil dan il-poplu. Mhux faċli. Kellu raġun Pawlu jibża meta mar Korintu. Pawlu meta mar Korintu belt ħażina bħal Malta llum. Kien qed jirtrijat bil-biża'. Il-kelma li rridu nxandrulhom hija l-kelma indiema. Ġesu qalilhom l-apostli, ekku miktub, u hekk kien jeħtieġ li Kristu jibgħat u jqum mill-imwiet fit-tielet jum, u li l-indiema
u l-maħfra ta' dnubiet tixxandar fost iġlus kollha. Ibda minn Ġerusalemm. U intom xut ta' dawn il-ħwejjeġ. Rridu nxandrulhom l-indiema. Indiema mir-reba u flok jiġbdu lejhom issa jridu jkunu ġenerużi. Flok jgħixu għalihom infushom issa tgħix biex tgħin il-ħadd ieħor. Minn flok immoralità u żena. Il-qdusija. Dini l-indiema. Danu li għandhom bżonn. Tajli ġo. Qed tagħtina riċetta ta' falliment komplut fl-evanġeliżmu tagħna. Min iridhom dawn l-affarijiet li qed issemmi inti? Min irid ikun ġeneruż? Min irid ikun qaddis? Min irid jgħix għal ħadd ieħor? In-nies mhux dawk li jridu. Nies iridu li jkunu b'saħħithom biex igawdu. Iridu il-flus, il-prosperità. Iridu l-ġid. Għaliex ma nofrulhomx dawn l-affarijiet? U ngħidulhom li Alla ħajprovdilhom il-ġid, is-saħħa u l-prosperità. Għaliex ma nxandrulhomx dan l-Evanġelu? Ma nxandrulhomx dawn l-affarijiet. Għax dawk l-affarijiet li n-nies hemm barra rridu. Dawk l-affarijiet li n-nies hemm barra jridu mhumiex l-affarijiet li għandhom verament bżonn. M'għandhomx bżonn aktar prosperità, aktar flus, aktar ġid, aktar saħħa f'ġisimhom. Għandhom bżonn il-qdusija mal-maħfra. U isma' jekk naħsbu li n-nies ħajkonvertu għax nofrulhom il-karawett u l-ħelu. Ejja nżarmaw ħin immorru d-dar biex inkunu qegħdin naħlu l-ħin. Il-qalb qiebsa tal-bniedem ma trid xejn minn dan. Aħna ma nemnux fil-qalb tal-bniedem u ma nemnux fil-bniedem u ma nemnux fil-gimmicks li jiġbdu l-bnedmin bil-karrotti. Aħna nemnu f'Alla illi kapaċi jaqla l-qalb tal-ġebel u jibdilha f'qalb tal-laħam. L-indiema u l-maħfra tad-nubiet iridu jmorru flimkien. U dak li Alla jiddomanda mill-bniedem l-indiema li ma jistax jagħmel għaliex qalbu hija midimba u jħobb id-dnub u ma jridx jitilqu, dak li Alla jitlob mill-bniedem u li jikmanda lill-bniedem huwa Alla stess li jipprovdu julu. Għax fl-Iskrittura darba 2, 3, 4 naqraw li huwa Alla li jagħti l-indiema għall-ħajja. Huwa Alla li jagħtik l-indiema għall-ħajja. U Alla jeħilsek ħajja midimba u jagħtik ħajja ġdida. Bibti naħseb bħala Knisja jeħtieġ naħsbu fuq dawn l-affarijiet. Jeħtieġ naħsbu biex ix-xanda l-indiema huwa jibes. Biex tikkonfronta l-bniedem fid-dnub tiegħu. Titturih li u qiegħed jinjora lil Alla, qiegħed jisfida lil Alla. Li l-għadab tal-Alla qiegħed fuqu, li anke l-ftit pjaċir ta' dnub li qed jieħu għal ftit tal-ħin dak huwa għal mument komparat ma' eternità fid-tbatija tal-infern. Irridu nxandru l-ġudizzju li ġej, li Kristu li qam minn bejn l-imwiet Alla ħatru biex ikun imħallef u għad jidher qudiemu. Fl-istess waqt irridu nxandru Kristu bħala dak li lest li jaħfer, lest li jibdel il-qalb għal dawk kollha li jintmu u jersqu leh bil-fidi. Mhux faċli nikkonfrontaw s-soċjetà midimba bl-Evanġelju ta' Kristu. Imma għalhekk aħna msejħin għal dawn l-4 ijiem li għandna fuq din l-art biex inkunu x-xuti tiegħu f'pajjiżna. Good people don't go to heaven. Forgiven sinners do. Din hija gidba. Din hija erezija. Għandha isem antinomianizm jekk tridu tkunu tafu.
x'inhija ereżija lil dawk kollha li jsegwu se tibgħathom l-infern. Dawk li preżum li huma maħfurin, imma li mhumiex nies tajba, mhumiex nies qaddisa, mhumiex nies ġusti fil-prattika, dawn qegħdin għarqu bihom infushom. U aħna bħala evanġeliċi m'għandniex u ma nistgħux biex nenfasizzaw aspett wieħed tal-Vanġelu li Alla jaħfer il-midinbin ninjoraw jew addirittura niċħdu parti oħra tal-Evanġelju. M'għandna l-ebda dritt. Altrimenti mhux l-Evanġelu nkunu nxandru, imma Evanġelu ieħor li jwassal għal kundanna ta' dawk li jsegwuh. Bidla waħda biss nagħmel f'din l-istampa. In-nies tajba jmorru l-ġenna. Il-midinbin maħfura jmorru l-ġenna. U dan mhux żewġ gruppi ta' nies. Dan huma grupp wieħed ta' nies li huma maħfura u mibdula bil-grazzja t'Alla. Ejja nitlob. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.